U l-aħħar rokna informattiva tkun ma' Matteos Grasso għallum. Insellimlek Matteos kif int? Sellem lilek tajjeb ħafna, wara weekend speċjalment. U ċekat dawn, tider. Nitċarġa, tider, dejjem iċċarġjat. Thank God. Illum ħan nitkellmu fuq il-konsistenza. X'ħafna pereżempju issa minn hawn ftit ieħor jibda ħajgħaddi l-Easter, jirid nipprepara s-sajf ta' rid body u hekk. Min jannar nisma'w dik aħna normalment. L-ewwel jgħaddi l-miliet u mbagħad issa nikolla x'imbagħad taf kif u mbagħad wara nibda ma mbagħad dejjem hemm xi ħaġa. Eżatt. Mela illum ħankissru tajjeb bil-Malti. Biċċi żgħar dik li sejħula l-style of life. Għax dik kelma vaga l-lum saret intuża għal kollox, pero biex aħna nkunu aktar b'saħħitna u forsi għaliex li aktar b'figura li toġobna, ejja ngħidu kif toġob lilna, għax kif jara naħat ieħor dak affarijiet tiegħu. Però li toġob lilna forsi. U normalment dejjem ikun hemm dawk it-targets, isma' t-target li jmiss tiegħi is-sajf, il-miliet, whatever. Però ħa naraw kif flok ma jibqa' is-sajf jew il-miliet, tkun xi ħaġa regolari illi inti wasal x'wasal dejjem kwiża sabek lesta. Ma lejx ara Marelli dak minn fejn qala. Le, u inti għalfejn għandek tidher sabiħ għas-sajf biss. Naqbel miegħek. Tidher sabiħ għas-sena kollha, ħalli tħossok komdu. Diki. Li tħossok komdu, il-feelings kollha. Kun happy bik innifsek hu. Mela ħanibda b'affarijiet sempliċi ħafna, Stef. Illi number one, ħanagħmlu dak l-exercise, eżerċizzju li aħna komdi bih. Mela dejjem ngħidu hawn minn tanqas nofsija, jekk jista' jkun imqart le darbit fil-ġimgħa, għax l-importanti mhux x'namlu l-aktar, avolja x'namlu jottu koll, imma dik ħansemmuha. Però l-iktar importanti illi dak li ħanamlu inżommu ħattul ta' żmien. Mela, number one, ħansib xi ħaġa li toġobni. Issa. Hemm ċertu affarijiet illi tipikament jgħinuna biex inżommuha ħafna aktar, bħal pereżempju, fejn hemm laqda hemm is-saħħa. Mela jekk aħna nagħmlu dil ħaġa f'tim, issa jekk tim tal-volleyball, jekk tim fejn qed niltaqa' ma' nies bħali illi għandhom goals simili tiegħi u diffikultajiet forsi simili tiegħi. Għax ngħidu kif inhi. Jekk jiena pereżempju għana xnaf il-volleyball, mhux ħa niġi mat-tim tagħkom Stef u nippretendi illi nieħu gost għax intom pros ħdejja kif ħallaħħa. Mhux hekk. L-istess ħaġa. Parentesi żejra fuq li qed tgħid inti ma qatt ma tkellimniha u nixtieq tenfasizza naqra qabel ma naqbdu niddeċidu li ma eżerċizzju nagħmlu. Jekk inti tbagħti bir-cupcake jew jekk inti pereżempju tippruvax issib xi ħaġa fejn ħatamel iktarar, jew inkellek għandek bżonn is-saħħa cupcake, kemm importanti li nażru eżerċizzju li jgħinna fiżikli hu. Prosi tassew u ħammur pass qabel kemm hu tajjeb nieħdu parir ta' fiżjo qabel ma nitkellmu fejn jidħol injuries, ma jiex nistema' ħażin ta', però fejn jidħol speċjalment injuries u ġieħ eċetera, nitkellmu ma' fiżjoterapista iktar milli ma' tabib, għax tabib jista' jgħidlek isma' mur imxi minn flok. Ma ntihomx tort. Għax kif semmejna kemm il-darba f'dak il-5 minuti 10 li jista' jara lilek waqt li għandu waiting list fil-queue fil-klinik ma tantx jista' jagħmel il-mirakli. Però fiżjoterapista, apparti li normalment ikollu aktar ħin, kun jista' jeżamina aħjar jgħidlek isma' għamel dal-stretching, għamel hekk, għax ikun speċjalizza fuq dak il-qasam. Mela dika number one iwa. ħanaraw x'nieħdu gost namlu u speċjalment fejn hemm injuries u ġieħ, ħanitkellmu fiżjoterapista biex naraw nistgħu x'nagħmluh dak il-proġett. Jew itinix parir ieħor. Proset tassew punt mill-aqwa. It-tielet ħaġa hija illi kif semmejna diġà fejn hemm laqda hemm is-saħħa mela l-aħjar illi nagħmlu f'ambjent li jkun hemm ħadd ieħor. Nagħmlu kuraġġ pjurxin. Issa ħadd ieħor jistgħu jkunu it-team members, jistgħu jkunu nies illi forsi ltqajt magħhom fejn qed immur. Però li jkollhom ambizzjonijiet u diffikultajiet simili bħal tiegħi. Mela jekk jiena pereżempju qed infittex post fejn nitlef ix-xaħam u nittonja, ma rridx imur fi klassi mal-ballerini. Dawnet ma nafx nisfen il-bale. Wara jtajt li ma tallix bismin, imma ballerini ħdejja jkunu primi, jo. Mela rrid insib ambjent illi n-nies huma simili tiegħi. Għax inkella tagħmel f'qalbek ukoll. Ekku, laqqas li jiena ma fejni xejn ma ħamur ma' klassi ta' bodybuilders. Għax daw ikunu qed jerfgħu tunnellata weights u jiena nkun qiegħed weights ħafna inqas. Ġifieri tissib kappell jiġik jgħidu. Mela dik number one. Kemm importanti li jkun hemm coach. Il-coach jista' jkun again tal-volleyball, tal-fitness, imma dan speċjalizzat normalment fl-erja tiegħu. Allura jafu aktar is-suġġett għandu l-esperjenza tgħallem idealment issa nies mhux kwalifikati f'kollox insibuhom, imma insomma, imma normalment suppost ikun tgħallem u għandu l-esperjenza, ħanajdu is-suppost. Ġaħjar ibqgħu. Issa, mela dak semmejna fejn jidħol l-exercise. Fejn jidħol l-ikel. X'ħan nagħmel jiena? Parentesi oħra importanti. L-affarijiet bħal pereżempju isma'
ġimatej qabel ma jasal is-sajf jew ġimatej qabel imur l-ewwel darba l-baħar ħa nagħmel xi ħaġa ta' barra minn hawn. Bħal pereżempju ħanieħu ħaxix biss, jew ħanixrob ilma biss. Dawk jagħmluhom nies illi l-idealment ikunu taħt gwida ta' tabib għax ikket jiġu monitored il-ħin kollu. U li jkollhom xi competition ta' xi bodybuilding jew ta' xi modeling, mhux ċi kull poplu. Jridu iraqqu l-ġilda pereżempju. Mhux ċi kull poplu ħanamluha hekk. Mhux healthy hu. Mhux healthy. Issa, hemm ukoll dak li jgħidulu is-sawm, semmejnih miljun darba. Intermittent fasting. Mawx bħalek, illi dan hemm min jagħmlu għal ġimgħat u xhur. Imma again, taħt supervizjoni jekk aħna ħanamlu ġimgħat u xhur konsekuttivi dejjem qed nixorbu l-ilma. Konsekuttivi mhux qed ngħid 16 sigħa llum, 16 sigħa għada, 16 sigħa pitada, imma qed ngħid throughout. Min jagħmel 3 ġimgħat infila, eżempju, jixrob kważi ilma biss jew kafe biss, dak jkun taħt supervizjoni ta' tabib. Tajjeb, mela aħna b'mod prattiku, però millum, Stef, ara kemm sempliċi. Il-lejla fit-8 jiena nista' ngħid, pereżempju fit-8 ta'. Imma jiena ngħidu aħna illi fit-8 spiċċa l-ikel. Mill-lejla fit-8, sada f'nofsinhar, jiena ħanaqleb fuq ilma, still jew sparkling, kafe iswed jew ta' iswed, mela jkun mingħajr ħalib u mingħajr zokkor, tajjeb, għax meta jiena qlibt fuq likwidi biss, mhux qed nieħu kaloriji. U qed nagħmel dan għal idealment 16 il-siegħa konsekuttivi. Mit-8 ta' filgħaxija sa nofsinhar tal-għada. Dejjem nieħdu par il-mediku, speċjalment min minna jieħu l-insulina, jew ibati mid-diabete, jew għandu xi history ta' eating disorders, dejjem jieħu parir mediku qabel ma jagħmel bidliet. Jiena u inti qed titkellmu ġenerali, x'jaħdem mal-maġġoranza assoluta. U kif nafu għax badnija fuq suġġetti oħrajn, m'hawn xejn illi jgħod għal kulħadd. Le. Xejn. La l-intermittent fasting, laqqas l-ilma għandek min ma jistax jixorbu, aħseb wara. Jiġifieri li jiġi xagħti jgħidlek taf x'qed nagħmel, ipprovaj dita tajba, għamilha tal-basal u l-pastard pereżempju nagħti eżempju, fim? Dak li jaqbel għalija ma jfissirx li jaqbel għalik. U plus illi jista' jkun li jgħidnek eżempju titlef ix-xaħam temporanjament, għax imbagħad hemm ċans li tġibu kollu lura, imma jagħmilek ħafna ħsara in the short term. Jiena hemm min jgħidli pereżempju għamilt id-dieta ta' u jsemmi li soft drink jew l-energy drink. Illi daw jgħidu l dak is-soft drink l-energy biss tieħu xejn aktar fil-ġurnata. Fil-ġurnata għal numru ta' ġranet, ġifieri. U qed inqas irrid nara minn ġewwa kif ikun dak li jkun, għax ma nistax nifhem. U ma jkollokx enerġija u x'aħna l-enerġija tagħna nġibuha mill-ikel ngħidwa kif inhu. Speċjalment bniedem li għandu familja, mara pereżempju li jkollha familja, kif jkollok is-saħħa. U ħammurlek għal-estrem ieħor, Stef, jista' jkun li bdew id-dieti ta' energy drinks biss, jew soft drinks biss. Għandhom wis enerġija, ma' enerġija negattiva, ġifir dak il-palpitations, irritazzjoni, mhumiex affarijiet sbieħ, nkunu qegħdin nilabu ma' ħafna ġifieri hormones, eżatt li jagħmlu ħsara. Issa, mela, dika prattika oħra. Issa parti minn hekk, għax baqalna 2 minuti, semmejniha kemm il-darba u importanti nibqgħu nisħu fuqha. B'mod prattiku, għat-tul ta' żmien, irrid nibda nasal ikel naturali. Nasaret lek bizbal, għax konġeja ħsieb ieħor, nażel ikel naturali. Sewwa. Nista' jien nażel li nasar, pereżempju ċertu frott, u nixrob il-ġus tiegħu. Dak il-ġus li ħan nixrob jiena huwa ħafna aħjar mill-ġus li xtrajt lest. Żgur. Però ħafna aħjar milli dik il-frotta nasara kieku dik il-frotta Nikola. Mela hemm il-gradi. L-aħjar huwa affarijiet barra. Prosit. Apparti minn hekk, apparti li meta aħna nasru ħallu ħafna affarijiet barra, fosthom il-fiber, tant importanti, il-ġus li ħadna dak huwa it-zokkor tal-frotta. Mela letteralment neħejnila l-fiber, ħadnila t-zokkor, flimkien daw kieku jagħmlu ħafna iktar ġid u jnaqsu ħafna iktar mill-impatt tat-zokkor, imma x'ħadnieh waħdu jista' jkun anke qollilna l-livell tat-zokkor fid-demm. Allura mhuwiex ideali. Imma biex inġib eżempju iktar banali, x'laħjar l-arinġa jew ġus tal-larinġ tal-pakket. By far il-larinġa. La dubju. Għandha tkun ovvja, però meta naraw it-troli stannis jgħidu lek ara x-xirja għamilt kemm ġitni olja x-xirja, jekk nofs dak l-affarijiet li xtrajt mhumiex tajbin għal saħtek, ġitek olja għal xejn. Għax jekk xtrajt f'ammonti żgħar u ikel organiku bħala prezza li ġejt Pariġġ jew saħan sitra irħas. Basta bla mod ikkontrollat. Waqfa qasira u nkomplu niddiskutu.
Ibqaw hemm. Lura fl-istudio stana għall-aħħar 10 minuti ma' Mattejus konna qegħdin nitkellmu fuq il-konsistenza li wieħed għandu jkollu biex mhux jasal is-sajf u nagħmlu eżatt crash course tad-dieta sas-sajf biex nġibu dak it-toned body. Ekku. Ġesa daqqa tibda tarhom tilajne il-ġim. Il-ritratti getting ready for summer. Il-moda. Issa, il-moda tista' tkun ta' għajnuna għax nafu ħafna min beda fi żmien il-moda u mbagħad żamma. Però jkollok min illi jibqa' joħodha bħala naqra qabel il-miliet, naqra qabel is-sajf. U hawnhekk nixtieq il dak li jkun jiftaħ naqra widnieh, Stef. Illi iktar ma nagħmlu din it-tip ta' sistema, iktar ma morru għal xi crash diet jew anything else, aktar ġisimna ħajsir resistenti għaliha. Biex inġib eżempju żgħir. Meta pereżempju bniedem jieħu xi drink, biex ma ngħidx drink, ta' filgħaxija biex dak li jkun jifhimni. Xi spirtu, thank you. Illum wieħed u kellu ċertu effetti. L-għada kellu bżonn jieħu jew il-ġimgħa wara kellu bżonn jieħu 2 biex jieħu l-istess effetti. Id-darba li jmiss ħadd 2, dak l-effett ma kienx hemm kellu jieħu 3 u nibqgħu sejrin hekk. Il-ġisem l-istess ħaġa. Kull darba ngħadduh minn kedda estrema ta' xi crash diet, l-ewwel darba tagħtek riżultat u qabli tajt wer tiddej. Mhux hekk. Tipprova t-tieni, tipprova t-tielet, tipprova r-rabaw tgħid jiena m'għadu jaħdem miegħi xejn. Mhux ma jkun ħadem miegħek xejn, imma bniedem mhux magħmul illi filli bil-ħafna filli bix-xejn. Il-bniedem magħmul illi jagħmel il-bidliet tikka tikka. Jiena l-iktar ħaġa li taħraqni taf x'inhi nisma' nies u I'm sure li inti tismagħha ħafna drabi. Jien għal xej ruħi, jien anki li ma jħaxxinni kemmi is this a myth? Jew verità. L-ilma ma jħaxxinx, l-arja ma tħaxxinx, l-arja. Anki bl-arja neħxin jien mu veru xej. L-arja sfortunatament nafu f'pajjiżna qed toqtol iktar mill-qatlet il-Covid, ġifieri hija xi ħaġa suġġett ieħor. Fil-arja ma tħaxxnekx ma samillek sara mod ieħor. Allura kemm importanti anka li ma nafx forsi anka fid-djarna u l-postijiet li morru, illum anka daw l-air filters, air purifiers. Nappella l dak li jkun illi forsi għadu jew ħajtejjeb il-post tiegħu ta' fej dak li jkun jagħmel l-exercise. Waħħal forsi air purifiers ħu għax l-arja hija wkoll parti kruċjali. Eżatt. U laqgħet insemmu hekk xi ħaġa oħra importanti li rridu nsemmu llum għall konsistenza hija li ssib imqar kwarta kuljum fejn jekk jista' jkun toqgħod għax-xemx. Tajjeb qed ngħidu kwarta. Imma dak il-vitamini li tieħu, il-kalma, il-pożittività, it-tranquillità ħajjejnu ħafna in-nifsijiet. L-arja. Mela jekk dawk in-nifsijiet nistgħu noħduhom ma' ġenb il-baħar, forsi x'imkien fejn hemm aktar siġar, imqar fuq il-bejt jekk għandek il-pjanti, ma nafx. Iktar minn tiqrib in-natura, il-bniedem ilu minn mindu beda jitrabba ma' dawn l-affarijiet. Jekk illum aħna qtajna kollox, mela qtajna l-ikel naturali, tajna li niċċaqalqu, tajna li nieħdu n-nifsijiet, tajna li nkunu fin-natura. Mhux ovvja ħajkollok sintomi bħal xi dwejja qed inħoss ma nafx minn fejn ġew, x'nervi għandi, ajma lemma jmalaw u ma nafx għalfejn. Taf għalfejn? Għax il-bniedem ma kienx magħmul hekk, kif karozza ma kienx magħmula biex tibqa' ġol garax. Eżatt. Ħalli tistartija, tagħtik il-problem. Itra bil-problemi, Ekku. Tajjeb iġifieri, aħna m'għandniex magħmuli biex inkunu ġol garax. Tagħna il-ħin kollu. Issa, xi ħaġa oħra li tgħin ħafna fil-konsistenza hija illi qatt ma nikkompara ruħi ma' ħadd ieħor. Biex inkun konsistenti, irrid inkun jiena aħjar mill-jiena li kont il-ġimgħa l-oħra, ix-xahar ta' qabel u ħofor ħajkollna. Ma nistax ngħid. Dejjem. Tajjeb, il-progress kif taf inti Stef ma jsirx illum qiegħed u dejjem nimprovja. Kollox sagrifiċċju, m'għandek tapprezza dejjem u qatt ma tinsa minn fejn tlaqt. U jekk ħadd ieħor ħajasal fejn tixtieq tasal inti f'xahar, ma jfissirx li inti forsi ħadd tagħmilha f'xahar, imma la għandek naqra ta' progress kuljum, għandek tkun gratt lejn is-suċċess tiegħek. Tajjeb ħafna, ħansemmu anke kif ħankejlu l-progress, thank you Stef. Mela, il-progress ma jsirx dejjem straight line il-fuq. Daqqa per eżempju bniedem jien naf, weġġa x'imkien, ħarira żgħira, daqqa kelli ġimgħa vera busy, whatever. Ġifieri ma nipretendux li dejjem ħankun aħjar. Li nirrakkomandaw aħna jkun dan, illi kull ġimagħtejn terġa' titkejjel u tażel 3 body parts partikolari. Jiena personal nirrakkomanda hekk. Illi fil-każ tan-nisa u tfajlit ikejlu madwar iż-żokra u l-ħofra tad-dar.
Ikejlu wkoll il-ħibs, l-usa parti tal-patata. Għeddi daħquna, sorry. L-usa parti tal-patata u l-aħħar l-ola parti tal-koxxa. Fejn il-koxxa tiltaqa' mal-grojn. Mela, jekk aħna użajna miż-żokra għal-ħofra tad-dar u dejjem ċirku qed ngħidu, jiġifieri is-circumference mhux tkejjel nofs iż-żaq, id-dawra. L-inch-tape dawru kollu ma' ġismi. L-inch-tape eżatt ħajdur minn maż-żokra għal mal-ħofra tad-dar. Il-koxxa l-ola parti, issa għażel koxxa minnhom għax bej koxxa oħra wkoll ikun hemm daqsxejn diskrepanza. Tajjeb, u l-usa parti tal-patata. Issa, jekk dawn it-tlieta rajna progress fihom bl-inches, darba mqar kull ġimagħtej ittestjajnihom, dak għandu jkun biżżejjed m'għandniex għalfejn noqogħdu bil-fors nintiżnu. Għax il-miżin klajna bih bil-mentalità Stef, illi dan hej. Mentalità kera, ħanejdlek kemm mentalità kera. Għax inti meta tkun qed tagħmel eżerċizzju awtomatikament qed jikbrulek il-muskoli jekk inti qed tħaddem l-istess muskoli mela qed iġġib il-pis tal-muskolu li qed jirriplejsja il-pis li neħħejt tax-xaħam. Ikkorreġini inti ma jilhomri u żmieni l-istess nintiżen fuq il-miżin, imma meta nħares lejn il-wejx nibda ngħid aħra. Inqast minn hawn, imma mbagħad inħares lejn pereżempju kulħadd jaf li nilgħab il-volleyball għax ħajti kollha fuq il-medja qiegħda jien, ma jekk jien għandi pożizzjoni li noqgħod hekk pereżempju nistenna l-ballun, il-koxox u l-bxiexen kibruli. Mela ma nistax nipretendi li mmur fuq il-miżin. U niskopri li nqast fil-pis għax ma tagħmilx sens. Ekku, prosit. U ħanżet waħda miegħek, pereżempju, hemm l-idea ħażina li s-sopop iħaxnu. Is-soppa hija ħaxix illi huwa likwidizzat. Skonċ tagħmel jekk inti ħataq l-basal f'kemm alla ħalaq butir. U x'hekk. Imma, ara kemm tajba, jekk jiena mmur nintiżen qabel nieħu s-soppa. U nintiżen wara s-soppa, avolja hija xi ħaġa healthy, ħansibni aktar. Mhux għax dak huwa ilma. Eżatt. Dawk il-millilitri daħlu ġo ġismi, ġifieri nħadbu naqra moħħna. Ekku, imma hemm min jasal. Għax malajr jaħasra jaqalhom il-moral. Amma ara kemm importanti meta kemm hu bżonn li jkollok gwida. Kemmu bżonn ikollok il xi ħadd li jgwidah. L-ewwel inti semmejt punt ta' meta bdejna ngħidu li qabel ma tażel eżerċizzju titkellem ma' fiżjo. Kemm importanti li wara l-eżerċizzju jekk tħoss xi ħaġa, anke terġa' titkellem għax jista' jkun tuħta laħam u aħna ma nkunux nifhmu minn għalina li qed nagħmlu ħsara u nifqu jaħasra. Prosit tassew, għandek min anka għax hemm ċertu frażijiet li għamlu anka perception ħażina, no pain, no gain. Ma jfissirx li jiena irrid inweġġa biex nara l-progress. Ġifieri jiena anzi dak li kun ngħidlu jekk qed tweġġa iqaf. Għamel sinjal lil coach lil referee skonx qed tilab u tagħmel u għajdlu jiena muġuħ. Għax ma tix tweġġa biex tagħmel il-progress. L-effort, iwa, no effort, no gain, naqbel magħha 100%. No pain, no gain. Mhijiex qed tirreferi għal trid tħoss luġieħ biex tkun qed tagħmel il-ġid. Mela dik importanti wkoll. Issa, kemm hu tajb ukoll nitkellmu ma' nutritionist kwalifikata. Illi di jekk jiena pereżempju rajt nitlajt fil-weight u qed niekol healthy, tista' tispjegali isma' billi qed turini jista' jkun li inti pereżempju għax żidd fis-sopop li tralek il-weight tal-ilma temporanjament, imma dik is-soppa tagħmellek ħafna ġid long term. Jista' jkun li bniedem ma jkun jikol kważi xejn, impossibbli li jibqa' hekk. Il-nutritionist jgħidlu żied fl-ikel u temporanjament jista' jkun li jitla' ftit fil-miżid. Bil-fors. Imma aħna lek. Ma qed tgħin il-metabolizmu jaġġel iktar. Mhux qed tgħinu terġa' tieħu l-ħajja, tieħu r-ruħ. M'hemmx kelma oħra sef. Ma nistgħux nibqgħu nieklu ftit wisq. Is-sawm, il-fasting mhuwiex starving, mhuwiex sofferenza. Tajjeb mhuwiex qasna f'xi kelma bil-Malti ta' starving, imma mhux li inti ma tikol xejn għal ġranet u ġimgħat sħaħ, huwa perjodu. Perjodu illi fih inti qed tistimula. Il-fatt li ġismek ħajuża aktar enerġija ħajuża aktar xaħam għall-enerġija, skużani. Mela ħajaħraq ix-xaħam għax la mhux ġej l-ikel ħajuża lilu għall-fuel. Tajjeb, apparti minn hekk ħajjejnek jirreġenera ċelloli mela saħtek ħad tkun aħjar. Ħaddum aktar ma tixjieħ. Anti-aging jgħidulu bl-Ingliż, illi bażikament kumparat żewġ persuni li tnej għandhom għal mod tal-kelma 60 sena, il-bniedem li jipprattika s-sawm jidher tipikament ħafna iżgħar u jaġixxi ħafna iżgħar minn bniedem li le. Tipikament għax għal kull regola hemm l-eċċezzjoni. Tajjeb, issa, tlif kont se ngħid, imma kont Għax tant kont tgħid affarijiet. Aqta' fuq xi xed naħseb Mattejus. Kultant, pereżempju, bniedem imur jagħmel check-up. Jekk pereżempju għamur nagħmel check-up tad-dem ħanara naqra
morru għand nutritionist, morru għand coach biex tamlu check-up tal-pis ta'kom ħalli teħdu parir x'tistgħu tagħmlu biex żommu iktar fit. Prosit. B'mod holistiku vera tħossukom aħjar. 100%. U again, semmejna li hija stil ta' ħajja, mela kemm hu tajjeb nagħmlu kull 6 xhur check-up tad-demm. Imorru għand tabib darba kull 6 xhur. Anka jekk hemm xi mostru ikraħ, naqbduh meta jkun għadu baby, mhux meta dal-mostru kiber, inni nħosslu ġieħ ta' imma qatt ma tkellim ta' x'nibża. Il-biża, l-famuża biża. Tibża jekk tħalliha u nifhem li ħadd ma jrid jisma' affarijiet negattivi, imma il-vera nkwietika jekk l-oġġett iħallihem. Eżatt. Għax hekk illum nista' naqbdu meta jkun mostru żgħir. Ħafna hemm li naqbdu meta jkun mostru kbir, jew forsi jista' jkun tard biss. Iġifier da kollox fil-ħajja, aktar ma nitqawwew, aktar diffiċli jinneħħuh għax ħossuna jitqal, eċetera. L-aktar xaħam faċli naħarqu huwa dak ix-xaħam li milux li tela. Mela llum huwa ċans li tajt isma'. Jiena millum ħabda nagħmel xi ħaġa, mhux minn għada, millum. Ixini, żgħira kemm żgħira, kull bidu kien beda bl-ewwel pass. Proset. Grazzi. Nirringrazzjak minn qalbi Matteus. Darbora noqgħod hemm? Le. Kont ngħidlek paritx imma mhux eżatt. Kamuflaġġ. Jien nistidnek fil-ġimgħat li ġejjin lura miegħi hawnhekk fl-istudio. Jiena il-programm nwaqfu għallum nagħmel appuntament magħkom għal għada fl-istess ħin u fil-frattemp nixtieqilkom il-kumplament tal-ġurnata tajba.